Jeremy Corbyn mistenni jkompli jissielet ta' tmexxija tal-Partit Laburista Ingliż minkejja li t-tlieta filgħaxija tilef vot ta' sfiduċja fil-grupp parlamentari Laburista. Total ta' 172 ivvotaw kontra Corbyn f'din il-mozzjoni u 40 ivvotaw favorih. Barra l-Parlament Ingliż f'Westminster wara l-mozzjoni x-Shadow Chancellor John McDonnell tkellem f'isem Corbyn fejn ħabbar li minkejja l-pressjoni dan mhux se jirriżenja. Let me make it absolutely clear. Jeremy Corbyn is not resigning if there is another leadership election. Jeremy Corbyn will be standing again and I will be supporting him. Min tmiem il-ġimgħa l-hawn Corbyn ra numru bla preċedent ta' riżenji bir-raġuni ewlenija tkun li dan ma kkampanjax b'mod xieraq għar-referendum tal-ħamis. Corbyn saħaq li fid-dawl ta' dan ir-referendum pajjiżu qed jaffaċċja żmien ta' sfida kbira hekk kif il-poplu jinsab konfuż għall-futur u għad m'hemm l-ebda pjan ta' ħruġ mill-Unjoni Ewropea min-naħa tal-Gvern. Our country is divided. And the country will thank neither the benches in front of me nor those behind for indulging in internal factioning manoeuvring at this time. Corbyn kien elett bħala mexxej tal-Partit Laburista Ingliż f'Settembru li għadda u qal li ma jridx jittradixxi d-deċiżjoni tal-partitarji billi jċedi għal din il-mozzjoni. Żied jgħid li saħansitra il-vot ta' tlieta filgħaxija mhuwiex leġittimu f'għajnejn il-Kostituzzjoni Ingliża. Issa jidher li l-membri parlamentari Laburisti Angela Eagle u Tom Watson qed jitqiesu bħala kandidati għal kariga ta' mexxej. Corbyn mistenni jaffaċċja sessjoni ta' mistoqsijiet mingħand il-Prim Ministru fil-House of Commons fi żmien qasir.